Hemm bżonn li tittieħed azzjoni immedjata u effettiva sabiex nindirizzaw il-bidla fil-klima, jeħtieġ li din il-kriżi nagħtuha aktar priorità. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ħamis filgħodu indirizza konferenza fil-Parlament brabta mal-bidla fil-klima. Fid-diskors tiegħu Bernard Grech saħaq li t-tibdil fil-klima teħtieġ bidla fil-mentalità mhux bil-kliem iżda b'azzjoni effettiva u immedjata. Tibdil fil-klima mhijiex buzzword, mhux slogan elettorali, iżdija realtà illi issir dejjem aktar urġenti u prioritarja. Il-pajjiż tagħna Malta u Għawdex għandhom ambizzjonijiet illi mhux biss jindirizzaw it-tibdil fil-klima f'pajjiżna, imma li wkoll nagħmlu id-differenza. Bernard Grech qal li ma nistgħux nagħmlu differenza meta d-dranaġġ qed jintrema fil-baħar bi gvern li qed jieħu azzjonijiet sabiex ineħħi s-siġar dan fil-waqt qed jitlef kull opportunità li jiżraq aktar siġar. Hawnhekk huwa rrefera għal proġett tal-Pjazza tal-Mozta fejn għalkemm il-proġett huwa sabiħ, is-siġar tal-fikus spiċċaw skuk u maċċem post fejn wieħed jista' jgawdi s-siġar li jagħmlu tanġid lill-ambjent. Bernard Grech fakkar fil-proposta tal-Partit Nazzjonalista sabiex titwaqqaf awtorità għat-tibdil fil-klima pass li l-gvern iżda f'dawn l-aħħar snin bilkemm ittieħdu passi konkreti. It-tibdil fil-klima huwa fost l-ikbar oġġett ta' ras illi se jkollhom ma' wiċċhom u li diġà intkom tidhru ċar li qegħdin tifhmu r-realtà tagħha. U għalhekk għandna bżonn illi l-azzjoni tibda illum. Hija realtà illi bħala Parlament qbilna illi teżisti l-emerġenza klima meta ressaqna propju fl-2019 aħna propju li jkun hemm dikjarazzjoni f'dan is-sens, però minn dakinhar sal-lum minkejja li qbilna għaddew 5 snin. U azzjoni reali mhux kliem kważi xejn. Min-naħa tiegħu l-MEP Nazzjonalista David Casa qal kif l-Ewropa ħadmu qatih sabiex waslu għall-akbar pakkett klimatiku iżda fl-istess ħin aċċenna li jadbaqa aktar xi jsir. Min-naħa tagħha l-President Emeritu Mary Louise Coleiro Preca qalet li f'konferenza bħal din qed naraw kemm it-tfal u iż-żgħażagħ għandhom vuċi b'saħħitha filwaqt li semmiet kif il-gwerer b'mod partikolari qed jeqirdu l-ambjent u qed ikomplu jiggravaw it-tibdil fil-klima. Ix-Shadow Minister għat-tibdil fil-klima Yves Borg Bonello saħqet li kemm l-tfal kif ukoll iż-żgħażagħ iridu nagħtuhom l-għodda neċessarja bilan li jkomplu jsaħħu l-idejat tagħhom li nistgħu nitalmu minnhom. Hija insistiet li l-bidla fil-klima għandha tkun priorità qabel ħsara li qed issir tkun irreversibbli.